Lejlet il-Jum Internazzjonali tal-Mara tħabbar proġett bilan li tkompli tiġi miġġielda d-diskriminazzjoni fil-pagi bejn is-sessi, xi ħaġa li għalkemm mhix permessa għadha sseħħ kemm b'mod dirett kif ukoll indirettament. Għal dan il-għan il-General Workers Union bisħab ma' diversi entitajiet għaddejja bi-studju biex jinstabu mezzi ħalli titnaqqas kemm jista' jkun din l-indifferenza, inkluż bl-implementazzjoni bl-aħjar mod tal-Pay Transparency Directive li qed tkun implementata fil-pajjiżi Ewropej. Din se taraw li tiżdied il-kooperazzjoni bejn diversi jaqdiet tal-ħaddiema biex anke jkun hemm iktar għarfien fuq is-sitwazzjonijiet tal-pajjiżi fejn hemm suq tax-xogħol li jwassal għal żieda fil-prekarjat u l-ingwaljanzi. Fl-2014 il-Kummissjoni Ewropea adottat rakkomandazzjonijiet dwar it-tisħiħ tal-prinċipju ugwali fil-pagi, segwiti mid-direttiva dwar it-trasparenza tal-pagi fl-2023 li trid tkun trasposta fil-liġi nazzjonali mill-Istati membri sal-2026. F'pajjiżna minħabba wkoll li l-impjieg tan-nisa rreġistra żieda sinifikanti fl-aħħar snin, id-differenza bejn il-ġeneri għadha ogħla mill-medja Ewropea. Mill-istudju tal-General Workers Union irriżulta li waqt id-differenza fl-impjiegi bejn il-ġeneri niżlet minn kważi 40% fl-2006 għal 12.7% fl-2022, id-differenza fil-pagi fl-2022 irdoppjata għal madwar 10% fuq l-2006. F'kummenti li tatna Dr. Jana Mintoff li flimkien ma' Dr. Mary Grace Vellet tmexxi l-istudju spjega taħjar dak li qed jiġri f'pajjiżna fejn illum il-maġġoranza tan-nisa jinsabu f'impjieg. Minkejja dan ċertu setturi partikolarment fil-privat hemm aktar ċans ta' diskriminazzjoni. Diskriminazzjoni hija illegali meta tħallas ir-raġel iktar mill-mara qegħdin jagħmlu xogħol tal-istess valur, dak tista' taqsera mingħand il-mara. U għalhekk aħna qegħdin kuntenti ħafna b'din id-direttiva ġdida tal-EU li qed tgħid li l-kumpaniji diġà għandhom l-informazzjoni imma għandhom issa jagħmluhom pubbliċi. Fissem il-General Workers Union, is-segretarju tat-taqsima Gvern Entitajiet Pubbliċi u Saħħa Kendrick Bondin spjega kif il-proġett li għandu sas-sena d-dieħla għaddej se jara li joħorġu riċerki nazzjonali dwar ir-realtajiet fil-pajjiżi li qed jieħdu sehem fih. Rimarka li ħareġ ukoll li ċerti rġiel ukoll jiffaċċjaw inqas drittijiet minn nisa li jaħdmu magħhom stess bħal benefiċċji tat-telework u ħin mal-familja, jiġifieri d-diskriminazzjoni tal-ġeneru jbati minnha kulħadd u għaldaqstant irid ikun irrikonoxxut li kull ħaddiem u bniedem. Ħanimxu biex naraw li din il-Pay Transparency u r-rekomandazzjonijiet li hemm jiġu aktar adottati f'pajjiżna u xi ħaġa sabiħa li ħarġet anke bħala rakkomandazzjoni hija illi fejn hemm union tirrappreżenta u hemm ftehim kollettiv il-gender pay gap jew ma jeżistix jew forsi kien hemm bistanzi separati. Minħabba li ftehim kollettiv jiddeskrivi pożizzjoni x'għandha taqla u ma tiddeskrivix jekk tgħid isma' dan wara raġel jew mara x'għandu jaqla, imma l-pożizzjoni li tgħidlek inti għandek taqla daqshekk dil-pożizzjoni skont in-numru ta' snin li għandek.